Kienu 3 snin ta' sfidi kontinwi, mill-pandemija sal-konflitt armat fil-vant tal-Ewropa u riperkussjonijiet li dawn ħallew u għadhom qed iħallu fuq l-ekonomiji tad-dinja. Iżda Malta kellha fit-tmun tagħha mexxej li jaraf li ma hija triq biex pajjiżna mhux biss ma jotorx taħt il-pressjoni bħalma għamlu xi pajjiżi oħrajn talli kompli miex il-qudiem minkejja l-isfidi. Dwar dan tkellmet ma' One News il-President tal-Partit Laburista, Ramona Attard. Minkejja dawn iċ-challenges bla preċedent li esperjenza pajjiżna baqa' miexi grazzi għat-tmexxija ta' Robert Abela fid-direzzjoni tajba b'ekonomija soda, imma aktar minn hekk jiena ngħid l-ekonomija soda servitna sabiex nuru kemm verament aħna gvern soċjalist, Partit Laburista, Partit Soċjalist li dejjem iwieżen iż-żgħir fil-waqt li dejjem ikompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja għal kulħadd fis-soċjetà tagħna. Dr. Attard rimarkat li minflok uża l-isfidi internazzjonali bħala skuża biex ma jwettax riformi, il-gvern ta' Robert Abela mexa bil-maqlub u riformi mhux talli komplihom, talli intensifikhom. Taħt it-tmexxija ta' Robert Abela twettqu riformi ambizzjużi bħal dawk tal-IVF li taw l-opportunità li l-aktar nies isiru ġenituri. Qed itwettaq ir-riforma sabiex jiġu protetti l-ommijiet li jkollhom komplikazzjoni fit-tqala li tpoġġilhom ħajjithom jew saħħithom f'periklu serju. Issuktaw ukoll ir-riformi fil-qasam ta' drittijiet ċivili, tal-ekonomija u tal-ġustizzja fost l-oħrajn. Dan kollu fi kliem Ramona Attard huwa raġuni għaliex il-Maltin u l-Awċin għandhom għaliex jiċċelebraw. L-appell tiegħi huwa niċċelebraw flimkien dawn it-3 snin ta' tmexxija ta' Robert Abela, iżda meta nkunu qed niċċelebraw 3 snin ta' tmexxija ta' Robert Abela nkunu qed niċċelebraw is-suċċessi kollha li esperjenza pajjiżna. Is-suċċessi kollha wkoll li ġab il-Partit Laburista grazzi għat-tmexxija ta' Robert Abela. Fosthom ikoll ir-riżultat li kellna fl-aħħar elezzjoni ġenerali li kienet l-akbar rebħa f'elezzjoni ġenerali li qatt seħħet f'pajjiżna. Dr. Attard saħqet li ċ-ċelebrazzjoni tal-ħadd li ġej se tkun ukoll okkażjoni biex il-poplu jisma' l-viżjoni li għandu Robert Abela għal pajjiżna għas-snin li ġejjin. L-attività ta' diskussjoni mal-Prim Ministru mexxej Laburista bit-tema Qalb in-nies se tibda fl-10 ta' filgħodu u se ssir fis-City Theatre il-Belt Valletta.